Hello, jien Ray Mizzi, direttur tal-film Lucrezia. Kif qed taraw hawn warajja hawn awards u ċertifikati li ħadna għal dan il-film. Lucrezia beda jinġibed f'Ottubru tas-sena 2007 u ħadilna xarejn eżatt biex l-estejnieh. Il-kien ma' missieri, Rose, u ħafna oħrajn ġbidnieh b'entużjażmu kbir. Qatt ma kellna f'moħħna li nitfawh għal Film Festival. Iżda meta ħarġu l-applikazzjonijiet kemm għal Malta International Film Festival u anke għal Malta Cine Circle National Film Fest tħajjarna nitfawh għat-tnejn li huma. Lucrezia kien twil 93 minuta u kien fuq kulur sepja. U peress li għall-kompetizzjoni rid ikun sa massimu ta' 10 minuti, irġajt intfajt ġo kamarti u irġajt bdejt l-editing mill-ġdid. Din id-darba għamilnieh bil-kulur. U zidnilu aktar effetti speċjali. Sa anke biddilflu l-mużika. Dan il-proċess ħadli xarajn oħra u ma jiddispjaċinix għall-ebda sekonda li għamilt fuqu. Ir-riżultat ta' dan kollu qegħdin tarawh hawn. Din l-award ħadniha mill-Malta International Film Festival. Din erbaħniha bis-saħħa tal-udjenza li jogħġobhom mill-film u votawlna bit-televoti. Viewers Choice Award. Sponsorjat minn Television Malta. In-nominazzjonijiet huma 303, Lucky Day, il-bambin tal-isptar, Lucrezia. Il-film rebbieħ tal-kategorija Viewer's Choice fil-Malta International TV Short Film Festival 2009 u Lucrezia, direttur Raymond Mizzi minn Malta. Viewer's Choice Award. Fisser għalik li rbaħt dan l-onur il-fatt ukoll li huwa l-voti tal-pubbliku, jiġifieri ta' telespettaturi u dawk li segwew minn fuq l-internet. Huwa soddisfazzjon kbir immens għax ufimni u x'inhu film speċi l-pubbliku fl-aħħar mill-aħħar qisu li orrajt il-ġurija tot ħafna, però li jkollok maġġoranza ta' nies li taf li speċi oġobhom il-film. Hija xi ħaġa li verament għamlitni ferħan. U nirringrazzja l-kull min ra u oġbu l-film u votalna. Looking forward li l-qudiem nerġgħu nagħmlu ieħor. Għall-istess festival ġejna nominati għal Best Overall Picture. Dawn it-tlieta ħadnihom mill-Malta Cine Circle. Din ħadniha għax ġejna t-tieni post. Din għal best editing u din għal best cinematography. Nixtieqna laqgħun billi nirringrazza minn qalbi lil dawk kollha li ħadu sehem fil-film u lil dawk kollha li jogħġobhom il-film u votawlna. Grazzi ta' kollox u m'għandhomux ma nagħmlu film ieħor.